Huwa ta' pjaċir u ta' soddisfazzjon għalija illi jiena ġejt elett. Nixtieq illi nirringrazzja lill-elettori tas-7 distret tal-li juraw preferenzi tagħhom għalija u li jiena qiegħed hawnhekk fil-Parlament. Naf li nagħmel diskors żgħir se nkun telegrafiku. Sussegwentement, mela jien għamilt 7 snin sħaħ l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu bħala chairman u ninsab hawnhekk wara l-elezzjoni tal-by-election. Starejt illi kienu 7 snin li tawni sodisfazzjon kbir għaliex sena waħda wara l-oħra rajna tkabbir qabel inqalet il-pandemija. Il-Prim Ministru li qiegħed hawnhekk preżenti wara illi saret il-by-election batalija u talabni biex nikkunsidra illi nibqa' chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Qegħdin ninsabu fi żmien kruċjali fil-qasam tat-turiżmu, tant illi jiena ħadd sehem u għadni qed nieħu sehem fit-tfassil ta' strateġija ġdida għat-turiżmu li toħodna lejn is-sena 2030. U l-Prim Ministru talabni sabiex nibqa' chairman sabiex nibqa' nissorvelja u nagħmel l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. La talabni l-Prim Ministru jiena aċċettajt l-istedina tiegħu u kwindi jiena ħanibqa' chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Kwindi jiena wara qed nagħmel din id-dikjarazzjoni se nkun qiegħed nippreżenta lilek, Sur President, il-riżenja tiegħi minn deputat ta' din il-Kamra. Grazzi.